Iva nikkonferma li żewġ membri tagħna l-Police Officers Union Federal Workers Union, Sean u Braden, kienu xogħol ovvjament dal-lejl ġewwa San Ġiljan, persuna beda jaqbes letteralment jitla fuq il-karozzi tan-nies u jaqbes fuqhom, isof dil-lirju, il-pulizija marru iżommuh, ovvjament dan attakka l-pulizija, il-pulizija tipprova ma tweġġax il-dak li jkun, ma tispiċċa tweġġa daqbati tiegħhom, speċjalment li l-wieħed minnhom beda jxutjalu b'saħħtu saqaħ u fil-fatt iċ-ċertifikat qatalu l-legament ta' saqaħ, għandu l-legament ta' saqaħ maqtuwa. Dan il-bniedem tressaq dal-għodu mill-ispettur membru tagħna qabli ħafna Trevor Mikallef, dan ingħata il-bejl li beda provviżorja b'garanzija ta' 1000 euro. Ovvjament dan attakk ieħor fuq il-membri tagħna, attakk ieħor fuq il-pulizija